Bonġu, bonġu! Welcome back għal video ieħor. Inna naqra ma nagħmlu wieħed imma bdejna llum Ottubru u s-sema blu, fantastika ġurnata tal-ġenn llum. So ġejna, jiena u Nikola, hawn l-għadejja, u llum ħanagħmlu ix-Xemxija Heritage Trail. Ħanaraw x'sensibu qatt ma' minni ħin, qatt ma' intuni? Le, mela l-ewwel darba għalina tnejla bil-jom Nikola mill-Mellieħa ġabitni hawn kieku. So, ħana raw x-sensibu, apparentament għaw xina għara affarijiet interessanti fuq dan il-trail, ma nafx eżattament kemm huwa twil, naf li waslek għal main road, pero ħana maħniġ se li tilaw sal-main road, ħanduru l-għura x-edin parkjati għawnek. U ħanibdew issa, xin sar bħalissa, saru d-disa? Mela, isna ħanibdew għek d-disa eżatti, ħana raw kemm ħajoħodna ħin dan, u ħana raw x-sensibu. Għantinna mxien mxejna wis, to be fair, mxejna l-ewel bicċa u sibna l-ewel xi ħaġa interessanti ara warajja. Aw barra hawn l-informazzjoni u hija hawnhekk minn żmien ir-Rumani apparti l-veduta inkredibbli li għawal minn ikun irid jagħmel piknik xi ġurnata bħal di ta' Ottubru li hija fantastika. Hija area ukoll ħalla raw hawnhekk anka fej issib naqra informazzjoni u ilha hawnhekk minn żmien ir-Rumani apparently hawnhekk kienu jagħmlu ir-rabbu in-naħal biex jagħmlu l-għasel. Irnexxielna jiena u Nikola wkoll jiena aktar komda minn Nikola x'kienha qasira u Nikola twila. Imma irnexxielna wkoll nidħlu ġewwa u nurukom naqra ġewwa wkoll. Somehow għadu vera nadif, għadu vera konservat tajjeb. Ħana raw naqra l-informazzjoni li għandna hawnhekk. Hija xi ħaġa vera sabiħa, x'tista' taqbad u tidħol u somehow vera beżgħu għalija n-nies issa. Ma jgħidx eżattament kemm ilhom hawnhekk. Però jgħid li huma minn żmien ir-Rumani, so ilhom xi sena jew tnejn. Ħankomplu nimxu hawnhekk hawn warajja fejn qed taraw hawnhekk hawn taraġġ. Però ma nafx fejn imur. Hawn kamra oħra tan-naħal ħanaraw x'sensibu ġo fiha. Ħanidħlu nittawlu għax inkella ma nkunux aħna ma nistax nittawlu. U wara u naqra l-veduta li hawn hawn fuq. Xi pjaċir Oktober in Malta. Perfekt.
sibna xi ħaġa oħra. Kemm tlajna dak it-taraħġ biss li orejnikom hemm isfel u sibna għar il-mitfna jgħidulu dan post ta' tfin fi żminijiet bikrija Burial Cave. Però, ħanuriko, huwa għar żgħir, ma nafx kif jew fejn kienu jitfnuhom, jew forsi seta' kien ikbar, imma ma tantx idher li huwa kbir. Ma naħsibx li qagħdu ħafna ġisma. Fenna. Dini, laqs isu għare jannejdu. Le, isu daħla. Jo forsi kien iktar malu u għaw. Jista' jkun. Jista' jkun li kien iktar għaw jisom xelf sekkara. Mal-bija ma tanċaw iktar. ċorta interessanti imma. Insomma, l-min indifena għawek. Jisom memmejdax. U għal-min indifena għawek. Sejt għandu veduta inkredibli. Veduta vera sabiħa. Mela, fil-żmien qasir li bdejnieh dan il-trail minn misfil. Ġa sibna żewġ affarijiet. Sibna n-naħal u issa sibna kif ikunu jitfnu lin-nies. Ħana se nsibu iżjed. Għax għandna bdejna, u ħana se nsibu iżjed. Mixjien dritt u ssibu sajn li huwa tal-kaċċa ġust imxu faċċata tiegħu. Mhux aħna ħadna wrong turn fil-verità xorta mixja sabiħa, sa mixja sabiħa ħafna. Imma bqajna niżlin dritt, però jekk tkunu tagħmlu tagħmlu dan il-heritage trail, tidu timxu faċċata is-sajn tal-li hemm tal-kaċċa. Issa mxejna ftit ieħor m'hemmx wisq bogħod forsi 5 minutes bot, insomma lina 5 minutes għax qegħdin nimxu bil-mod, qegħdin nieħu tipo we are enjoying the day għax vera ġurnata sabiħa u inna ma naraw naqra xulxin, so we're catching up, so qegħdin neħduha vera bil-mod. U sibna dan il-qabar puniku. Hawnhekk hawn sajn fejn juriki l-bleġġa fejn qiegħed, qabar puniku u ilu hawnhekk 500 circa BC. So interessanti ħafna x'la għaw security, la għaw xejn, imma somehow qiegħed vera miżmum, vera vera tajjeb. Ejja ħanurilkom naqra. Sakemm ma nikolix, tridu żgur ikollkom trainers tajjeb għax l-art mhijiex għal fil-flops żgur jew għal xi weġġ, so rrid ikollkom trainers tajjeb. Għawwek għandkom daqxejn informazzjoni. Tistgħu taqraw naqra aktar dwaru. Hawnhekk hawn il-qabar puniku. Ma tistax tinżel fil-verità xu naqra font. Però hemm qisha daħla hemm, hemm ġew, u x'nien naħseb hemm ġew fejn kienu jpoġġu. Jifnu, għamni naħseb id-daħla kienet. Id-daħla, naħseb kienu jitfnu għamek xli għem ġew. Jafta minn kien.
Kif kena sellum kona ninżlu nikemma, nittawlu ġewwa, ma konniex preparati. Marħabbel. Iva. So din hija t-tielet ħaġa li sibna fuq dan trail. Issa tfadlinna ma x'istaqbadna l-wejjiet tajba u qegħdin fuq trail tajb. So ħanaraw x'en nsibu iżjed. So passat għandna nsibu kejf, mhux vera. Għandna nsibu kejf, so ejja ħanaraw x'en nsibu iżjed. Sibnijom. Sibna il-caves li kienu għedin jirreferu għal-jom. U miftuħin biex tkun nistgħu tittawlu. Daw skont il-notice board li hemm barra. Kienu caves fejn kienu jgħixu n-nies. Kienu hawnhekk ara nistgħu naraw. Dan huwa wieħed kbir. Minn barra tista' tissoponi li kien jinfed. Jew kien hemm ieħor qisu intradam ċej għax qiegħed mogħti u ma tistax idħol fih. Imma dan jidher daqsxejn kbir. Hawnhekk ara. Naħseb jiena fejn kienu jsajru. Hawnhekk huwa biċċa passaġġ u tkun tista' tidħol għall-erja ikbar. Forsi dan kien jesa' iżjed nies, forsi kienu fejn jkunu jistgħu jintaqgħu u jagħmlu. Komunità tagħhom, hawnhekk ara kien hemm xi toqob oħra, qataw dawn it-toqob fil-ħajt fejn kienu jidaħlu x-xemad biex ikun hawn id-dawla. Dawn ma naħsibx li huma hekk, għax huma jżarb li kifax kienu jidendlu xi ħaġa magħhom, immaġina tarhom kif kienu jgħixu dak iż-żmien. Hekk żdora u ieħor. Nkun xi ħadd twil irid jibqa' attenta x'issaqaf. U ma naqbaħx fil-każ tiegħi. Mhijiex problema. Waw hekk qaw ieħor. Next door. Issa dan huwa ferm iżgħar mill-ieħor. Huwa qisu daħla waħda. Daħla waħda biss. Aw qisha biċċa għolja li kienet tajt forsi kienet tkun xi bank jew xi ħaġa. Imma l-bija li jawgħu daqsxejn ta' toqba hawnhekk. U diki. Dan huwa ferm iżgħar mill-ieħor. Jider kien jintużal xi żewġ familji jew kienu jużaw familja waħda u kienu kun hawn żewġ sections. Hawnhekk anġi qaw qisu xi kana nara. Imma magħluq minn ġewwa nett. Hawnhekk il-ġebel jidher li huwa differenti min-naħa l-oħra. Ħejjna u dawn it-toqob. Jagħmlu x-xemat fihom biex jaraw id-daw. Dan biss, ftit minut il-bogħod minn fejn konna. Ħaġa wara ħaġa, eh? Impressjonanti. Waru każa wkoll. Laqas qatt ġo pajjiżi. U laqasqat ma ġejta din, ninsew xi kultant napprezzaw l-affarijiet li għandna ġol pajjiż tagħna. Huwa vera interessanti għax timxi u ssib xi ħaġa, huwa affarijiet mhumiex il-bogħod minn xulxin. Issa barra rajna xi ħaġa oħra jagħmlu rikom. Thank you.
kienet dar li kienet kompli għaw miktubu koll għawnek li kienet farmer's home li kienet tamil parti mill caves u koll jama kienu għamlu din il-bicċa maqtualija forsi fej kienu jizommu l-annimali biex ma jaħarbu l-omx ovvjament l-saqaf ma dux jeżisti jekk kellu wieħed imma kien jgħidu barra li qiegħda farmer's home daw tax-xemad però ma nafx jekk hiex dik il-kitba m'hiniex ċerta jekk hiex antika jew le ma naħsibx tu bifeh. Ċeħlew nafu żgur ħaġa waħda żgur li minn kien jgħixaw hekk ma kienx nieqes minn veduta żgur. Issa minn fejn konna quddiem il-caves hemm tara ċil fuq. Ħanitilgħu ħanaraw jekk hemm xi ħaġa oħra, s'issa jekk taqbad u timxi on the right track u ma toqgħodx tieqaf u titlef il-ħin ħa ngħidu hekk. Jekk ġust taqbad u tlajt timxi wek naħseb jiena forsi 20 minutes half an hour tkun rajt daw l-tlet affarijiet li rajna aħna. Ma nafx fadal xi iżjed, ħanitilgħu tara x ħanaraw fejn niġu hemm fuq u mbagħad. Nerġgħu nagħmlu ketchup. Wara x'sibna issa. Mela sfortunatament din fejn l-informazzjoni miktuba hija ruined bil-temp imma sibu Nikola qed isib l-informazzjoni online u hemmhekk hemm daqsxejn ukoll ta' kidba li tajt li kienet fossa tal-qamħ. Fej kienu iżommu l-qamħ għall-ewwel però peress li d-dawra hija miftuħa. Mbagħad spiċċat tintuża bħala bir li probabbli kienu jiżżaw l-istess nies li kienu jgħixu hemm isfel. Ċeħlew, huwa naqa' maħmuġ da. Però easy access għalih ukoll ġis kemm tlajna naqra din il-biċċa. Huwa naqra vleġeċiva ma tantx hawn direzzjonijiet. Kif juruk ġifri faċilment tieħu triq boħra, però wansi taqbad it-triq it-tajba issibhom malaj kollox wara xulxin. U aħna qrib f'Ottubru kellna nagħmlu sunblock. Imma qisna hawnhekk wasa għandna fl-aħħar hux. Saqna. Ejja nduru bil-kontra u nippruvaw kollox għax din l-ewwel darba tagħna li qegħdin nagħmlu din il-mixja xi ħlew daw jishom berries. Le, żgulli le. Le, ma nix daqsik kaffen turuzi. Ja, mixja ferm sabiħa. Li kiku konna fli daqsik sabiħa, naħseb konna nġibu piknik. U noqoddu daqxajn iżjek. Konna neħdu ikla ġol cave, nik. U noqoddu ta' parsi għadna. Dak iż-żmien, imma kienu jgħixu, aħna konna l-extries illum, imma dak iż-żmien, they made it work, they made it happen, so kienu jgħixu. Tajjeb li tajt li apparti żarbun tajjeb li għandek bżonn hawnhekk biex timxi għax l-art kollha mħarbta tajjeb ukoll, jekk sew sajf jew xitwa iġibu drink magħkom ilma jew xi ħaġa jiena kien ikun aħjar li kieku ġibt sew jiena u sew Nikola. Beretta imma tu bifer ma qasbsar tali ħatkun daqshekk xemx. Imma jekk ikun daqsxejn mit-temp sħun bħallum jaqbel iġibu beretta. Jekk ikun naqra kiesa
Taħep, ġibu termos kafe u kull. Għax biex ja verament sabiħa, ġifiri. Pero naħseb posanna jessa fl-axħar, naħseb daw kienu l-erba spots li sibna. Għax middera mawx iktar vleġeċ u affarijiet. So, importanti li ġibu maħkom naqra ilma, xiberitta, trainer sajjeb. Bjamalkom bżon xejn iżjed. Just enjoy the walk. Enjoy the heritage, għax għandna vera heritage sabi. Incredibly. And it's worth the walk. Għallerwiħ, ġitna għazifa sabi ħazza. Mela, ħana raw sensibu iżjed. U nerġaw ninformawkom fuq x'sibna iżjed. Imma mintera ma naħsibx li sibna ara fejn mixja Nikola. Dejji nista fejn il-bini. Ikwet nindudax ibqani zax. U din li ħaġa oħra li sibna, però din isa mhix acknowledge, sa ngħidlek għax m'hawnx dik il-karta ta' informazzjoni, però milli jidher din naħseb kienet xi sajlu. Minn dawk li jitfgħu l-qamħ ġew fiha nippruvaw ninżlu. Żużana. Mela. Ma tistax tidħol ġew ovvjament unless għandek kuraġġ iktar minn tiegħi ħa ngħidlek. Naħseb illi tista' tidħol, però min isse. Ekku, infatti. Hija toqba taħt l-art. Lażet li hija shelter ħa ngħidu hekk. Jiena naħseb li kienet toqba taħt l-art fejn kienu jaħżnu il-qamħ. Għax għandha toqba żgħira minn fejn tidħol u wieħed jista' jaħzen. Però ma nabbużax ninze. Eħe? Wow, kanta l-informazzjoni, wak s-sru għom għat d-dieċe. Tajja jibri weħel tijaj li dawn it-toqob. U mumiex immarkati, ġifiri. Però, li rrit najt mumiex immarkati, meta tkun miexi t-toqob attent fejn int miexi. Sawa, għax jela għaliex faċli biex timmissjom u tibqa' nieżel ifhimni. Jiena fil-kastija qed isibhom Nikola qabli għax probabbli diġà ħadok xi waħda ngħidli. Ha waħra hawnhekk ma' din hija. Kapaċi kollha jinfidu daw ikunu. Ha waħra kbar hawnhekk. Again, jekk ikun bniedem kuraġġuż u jkollu l-right equipment jista' jinżel ġo fihom. Jiena min issa nagħti iċ-ċans li ninżel hemm isfel għax nibżel li ninżel u ma nkunx issa nerġa' noħroġ. Għax jidher li biex tinżel faċli, imma ma nafx tassib hemm ġew, so it's like ma rridx ninżel li ma nkunx nista' noħroġ. U huma acknowledged kien hawn il-label hawnhekk karħamma biex li jkunu barra kapaċi jinkisru bit-temp stess. Di kienet mottija naħseb ettara. Ma baxxa. Ma fonda. Ah, fonda. Ma di kella xi klib. Jista' jkun għamluha biex jinżlu. Le. Jista' jkun għamluha biex jinżlu, mbagħad ikollhom biex jitilgħu ma m'inhiex se nerġa'. Jiena qasira sew m'inhiex se nidana. Niċċans jien ninżel hemm isfel. Però naħseb li dawn huma silos fejn kienu jaħżnu l-qamħ. Issa qisna ġejna kważi fit-triq hawnhekk hux. Issa timxi daqsxejn iżjed il-ġewwa minn fejn sibna dawk il-gabubi taż-żunżan. Sibna din. Oh my goodness, eh? Din hija siġra tal-ħarru per misfel hemm l-information ara tagħha għadna kif rajna fuqha. U hija estimated ilha hawnhekk 1000 sena. Araw daqsxejn, eh? Incredibbli. Tidher hija kbira, issa minn dawk ara l-irwaq tagħha. Wow, eh?
Għet t-tfakkarni f-wahda li konna rajna bħala l-Filippins u kienet ikollek xie l-sena u kienet l-istess tip ta' siġra. Imma kienet meqjusa bħala xi ħaġa reliġjuża ħanajdu hawnhekk. U din hawnhekk qiegħda l-kwiet u ħadd ma qed tiha fastidju mhu qed tagħti fastidju lil ħadd u naħseb hekk salva daw is-snin kollha. Issa hawnhekk ma nafx hawn qishom which target, which means it could lead to something else. Maqdu attenti ovvjament għax hawn ħafna siġar din telat naturali għara kemm kbira din għadha l-istess siġra il-laħwa l-ħwina. Okay, semna iżjed. Min dawn. Ara hawnhekk jgħid ukoll. This tree is a carob tree. Please respect it. Bless. Oh, għawek sibna zjed. Għawriħa stramba, nik. Ta' xiex? Ta' siġra? Ah, kem tfuħ. Oh, għawek għawizjet minn dawn il-gabubi tal-zunżan, l-istess ħaġa. Le. Kienjintu għawal ħafna f-tarijiet, jem l-istaxiħa. Il-laħwa. Mela, daw kienu jintużaw għal burial purposes, human habitation, for the production of honey, u wkoll as a storage for hay, clover, or else as shelter for animals. Ah, u kienu jintużaw wkoll għal air raid shelters during the Second World War. How cool, tlaqna jena raw xaw ġewwa. Hello. Oh. Il-laħwa. Nani su kbir bħal marajna li jħor. Arrow, nikaw bħal. Oh. Xaw? Eh. Mekxinu vazuni jisu. Ċaqqo fjajdu. Terrakotta. Terrakotta. Oh, kaw jisa daħla. Dinna, l-pina fil-kienu. Ekki, però kienu jintużaw għal-ħafna aktar affarijiet. Emmek għadhom bil. Wara, għandhom ta' terrakotta li kollu. Eh. Kollhom tajbin. Nfej jiġbru. Aw jisa. U xorta, dawn igustom wis somehow. Dawn fej kienu jgħidu ix-xemad. Ġifieri dan anke bħala shelter kien jintuża fil-gwerra. Eżatt, ara xi wara l-bieqa u daw il-kind of toqob. Jekk jistgħu jidhru. Tlieta u għandhom l-istess faċċata. Probably żmien l-kwerek n-jalquħ. Jalquħ, eh. Ixuk pala extra protection. Pero dis-siġra impressionanti, eh? Impressionanti plus il-riħa li qattar minn kredibli, eh? Vera riħa tfuħ. Xomma tfuħ inti? Jina xomma vera tfuħ. Għawwek sibna il-mama of the caves, naħseb. Ħara dan maluq. For some reason dan maluq għawwek għawieħed. Jista' jkun għax perikolus, jista' jkun żgħir. Imma dan, din hija l-ewwel ħaġa minn dil-mixja kollha li actually sibna magħluq għaw dan u għaw dan ta' ma' ġembu. Li qatt magħluq. Però kienet ara wkoll hawn dawn il-gabubi ġifieri tikx taħseb li kienet waħda minn dawk li kienu jiġbgħu il-ħani fiha wkoll. Issa hawnhekk hawn cave. Ġbart siġra ma saqajja. Eh, dak kien magħluq u issa qiegħed miftuħ. Oh wow! Kbir. Però m'hawnx dik il-plakka barra li tindika x'kien. Hawnhekk karaj tikx taħseb li kien jinfetha l-oħrajn. Le,
ma lu però naħseb li kien jidher jinfeta l-oħrajn. Jew kien forsi xi ħaġa fejn jagħmlu. Bla, jiġifieri ma kienx jinfed żgur. Hawnhekk igħinha daw il-dawn tax-xemat, però m'hawnx plakka minn dik li jindika jgħidlek x'kienet għal x'iex kienet maħsuna dan, naħseb. Taħseb li l-ikbar wieħed li ġejna ġo fih da? Naħseb dan iktar oli, m'hekk hemm qisha. Ma nafx inhi. U l-iktar wieħed oli naħseb u l-iktar wieħed lider komdu li kien biex jgħixu fih in-nies to be fair. Għaw jisom jiktarhom mill-bogħod. Tal jisom Marki wara daw. Jew isu qed jaqa' imma solid fil-verità x'isu hemm ħafru kif kienu jħafru hemm kaxxi, hemm kaxxi jisom ħafrin xalħajt fem isfela. Hawnhekk. Naħseb kienet jew fejn kienu jagħmlu xi. Ħarab dil-kaxxa wkoll. Ara dawk hemm il-mambar. Ija ara. Taħseb li fejn kienu jitfnu jżommu l-mejtin. Ma kienu jitfnuhom ġewġ kaxxi biss hemm. Interessanti, ja veru ħadd pjaċir fuq din il-mixja. Ħafna interessanti. Ma di fetħu għara, kienet naħseb malu għaw kol, ma nafxek fetħu iġa ta' posta biex jitlu n-nis jow inkella. Pero mbat minna għawek. Ma naħseb xie tista t-mur iżjed l-isfel, għandi sa' għajaw le. Mbat għamek biex tara l-veduta tipo, il-pija. Diki. Uwek lesti. Għaj maħar għan inxraba, ġifiri, għas taħseb li u ottubru vera sħana l-lum u bitċingi. Imma, basically li kukutu joħu it-trail tajjeb mill-ewel, naħseb forsi ħajek toqot taraħ bil-mod u toqot taqra l-informazzjoni li jem f'si għandu jisira. Aħna ħadna naqri zjed, imma, kon were enjoying it, tifimni, jena minn nofsi il-city, so, allora ma t-tiġi postijiet bħal daw, tiħu pjaċiri zjed. Ejja, mixja worth it, ħafna, so għal-turisti, so għal-Maltin, dawk li huma bħali, u bħalni kolla li għatma ġew fuq dan it-trajn. Allura, nirrakkomandaw, li tagħmluh, forsi s-sifra jew il-ħadd jew tkunu off, huwa worth it li tagħmluh. Illum ħana fuqaw, nek nispera li oġobkom, daqs kemmu ġob li l-na. U narawkom dar boħra, hopefully mandu mux ma nerġaw narawkom.